kollox juri li l-assassinju seħ b'esplosiv qawwi x'aktar xmuħbi fi skuter tal-elettriku illi kien fil-periferija ta' xlok ta' Mosca. Splużjoni violenti kmieni fl-odwa ta' tlieta. Iż-żewġ soldati instabu mejta mal-art. Wieħed minnhom huwa l-ġenerali Igor Kirillov ta' 54 sena, il-kap tad difiża radjoloġika, kimika u bioloġika, wieħed mill-uffiċjali l-aktar prominenti u qrib ħafna tal-Ministru tad-Difiża u tal-kap tal-Istaff Ġenerali Russu. Il-vittma ieħor l-assistent tiegħu illi jismu għadu ma ġiex żvelat mill-awtoritajiet. Il-Kumitat Investigattiv Russu qed isejjaħlu qatt ta' terrorizmu. L-uffiċjali Russi diġà wedu lill-mexxejja Ukreni illi s-ser ipattuha qares. Is-servizzi segreti Ukreni diġà ħadu r-responsabilità ta' dan l-assassinju waqt operazzjoni speċjali. Dan huwa t-tielet attentat fl-aħħar xahrin wara l-qtil f'Novembru fil-Krimea ta' kmandant riċerkatur involut fl-iżvilupp ta' missili ipersoniċi l-ġimgħa li għaddiet f'Mosca. Ma Kirillov kien figura magħrufa fir-Russja u lilin, b'karigi importanti u kontroversjali mill-gwerra fis-Sirja sa sħubija fil-ġlieda kontra l-COVID-19. U ġie akkużat mill-intelligenza Ukrena illi tal-approvazzjoni lill-armata sabiex jużaw missili b'gassijiet irritanti ipprojbiti mill-konvenzjonijiet internazzjonali waqt attakk fid-Donbass. Il-vendetta tagħna hija imminenti, hekk għedet id-deputat kap tal-Kunsill tas-Sigurtà Russu, l-eks President u Prim Ministru Dmitry Medvedev. L-Aġenzija tal-Aħbarijiet Russa rrappurtat li l-bomba skattat b'mod remot u kellha saħħa ta' madwar 300 gramma ta' TNT. Dan kollu seħħ ftit sigħat wara l-ftuħ diplomatiku ta' Donald Trump li t-tnejn mir-residenza tiegħu fi Florida ikkritika d-deċiżjoni ta' Joe Biden li awtorizza l-Ukrajna tispara fuq ir-Russja bl-armi Amerikani. Trump issuġġerixxa wkoll li jinfetħu t-taħdidiet mal-Kremlin u Kiev sabiex titwaqqaf dik li sejjaħ l-ar gwerra mit-tieni gwerra dinjija.